Jena li dina ma kienx rebħa ta' partit, jena li dik kienet rebħa ta' poplu maqut u ta' poplu li verament xtaq il-bidla f'dan il-pajis. U fem il-messaġġ ċar tal-mexxej tagħna Joseph Muscat. Fl-akwati ta' Paċeville ta' Sliema u l-Gżira, iddominat ajta waħda, dik l-istess ajta li ddominatu lil kampanja elettorali sieħa. Malta, tagħna il-koll. Joseph Muscat huwa l-persuna li jista' jaqqa' dan il-pajjiż. Iġib lil Malta f'pajjiż ta' poplu wieħed. Joseph Muscat jitkellem il-lingwa tagħna. Xi persuni li f'din il-kampanja għenu biex din il-ħolma ssir realtà, malli semgħu ir-riżultat ħarġu jiċċelebraw. Issa li verament din il-ħolma saret realtà. Jena li għaddi rebħa tfisser fil-verament ir-risposta li hemm ta' 37,000 sissa voti iktar turi ċar kemm il-poplu kellu uriet din il-bidla u jiena kont wieħed minn dawk li ħassejta li hemm bżonn dil-bidla u iva għamilt kollox biex niġġieled din il-korruzzjoni li kien hemm f'dal-gvern biex intellaw Joseph Muscat u dal-moviment ġdid tal-pajjiżna u qed ngħidha dina mhux rebħa laborista, din hija rebħa għal Malta, għal dawk in-nies kollha li verament batow dal-aħħar snin u ħatba ta' kasom, anzi baqgħu jkunu arroganti ma' dawn in-nies li verament kellhom bżonn. Jiena kburi b'din ir-rebħa u iva kienet wert kull kliem ħażin li lajt mingħand in-nazzjonalisti tal-li jiena kelli l-opinjoni tiegħi, illum ngħidlu grazzi l-Mulej tal-li tagħna Malta ġdida u aħna ġew nibdew mill-bidu. Grazzi, Joseph, and thank you, God. Thank you very much. Oħrajn qishom donnu kienu għadhom mhux qed jemmnu li llum Malta sebħet bi Prim Ministru elett Joseph Muscat. Rebħa inkredibbli li qatt ma pretendej dak l-ammont ta' voti, sinjal li l-gvern ta' qabel ma kienx mixi sew, għax kuku mhux ħanġibu dak l-ammont ta' voti u ferħan. Oħrajn spjegaw għaliex ivvotaw għal dan il-moviment mibni madwar il-Partit Laburista. Naħseb ħajja ħjar u flus iktar fil-but, nisperaw. U konti torħos. Dan kien moviment mibni minn żgħażagħ, familji u anzjani, dawk li ħadmu biex pajjiżna jibni s-sisin tiegħu. Jien wieħed mill-ħlot il-Partit Laburista fil-140. Għawek qed tifex minn boffa. U għara kemm ħdim u x'dikajt. Xejn għandna dal-ġitwol. Fuq not umoristika, ma naqas l-istaġib tat-turisti għal dak li kien għaddej li żgur ser jibqgħu jiftakru il-btala tagħhom f'pajjiżna. Is it strange for you to see all this atmosphere? Yes, it's like carnival or Fasching or something else. Yeah, it's strange, really extreme.